il-kobor tal-mulej. L-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Illum ninaqdu ma' Sittna Marija f'dan l-innu ta' tifħir lill-Alla għax hu xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu u li hu Setani għamel mal-qaddejja tiegħu ħwejjeġ kbar. X'qegħdin niċċelebraw? Qegħdin niċċelebraw il-fatt li aħna l-insara mod speċjali il-komunità ta' Ġerusalem wara li kienet għaddiet mill-esperjenza li tiskopri li l-qabar ta' Ġesu kien qabar vojt li marax it-taħsir, reġgħet għamlet l-istess esperjenza wara l-mewt ta' ommu. Il-qabar li fih indifnet il-Madonna f'riġlejn l-olja ta' żebbuġ, qabar li għadu magħna sal-lum, kien vojt għalkemm kienu difnu il-Madonna fih u ma kien hemm l-ebda sinjal ta' taħsir fih. Il-fidi tal-komunità Nisranija kienet fidi sempliċi u ċerta. Dak il-qabar vojt mingħajr l-ebda sinjal ta' korruzzjoni u taħsir kien rifless ġara fih dak li ġara fil-qabar il-ġdid li kien fil-ġnien qrib il-Golgota u li fih kienu qiegħdu lil Ġesu ta' Nażaret. Il-qabar ta' Marja ta' Nażaret kienu wkoll qabar vojt, qabar li kien il-bieb għal ħajja ġdida tal-irxoxt. Jekk il-mulej qam bil-qawwa tiegħu innifsu għax huwa liben ta' Alla, fil-każ ta' ommu kienet il-qawwa ta' liben li lill-omm tagħta li tirxoxta li l-ġisem tagħha ma jarax it-taħsir. Il-fidi tagħna hija lura li bħalma jallimna San Pawl fit-tieni qari, il-kol kemm aħna se nieħdu sem mill-irxoxt ta' Kristu. Jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, jgħidilna l-Apostlu missierna fl-ewwel ittra lill-Korintin. Jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll, u dan il-bniedem huwa liben ta' Alla magħmul l-bniedem Ġesu, isseħħ il-qawmin mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha imutu f'Adam, hekk ukoll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. U aħna hawnhekk qed naraw iċ-ċelebrazzjoni tal-irxoxt tal-mulej Ġesu fl-irxoxt ta' ommu, fil-qawmin mill-imwiet ta' ommu. Għaliex din hija l-festa u dan hu li niċċelebraw fl-Assunta li jom Ġesu li kienet imħarsa mid-dnub u dieħla fid-dinja ġiet imħarsa mit-taħsir tal-mewt u ħirġa mid-dinja.
imma bliema qawwa, mhux bil-qawwa tagħha, bil-qawwa ta' bina. U għalhekk meta jitfaħħar lil mulej tgħidlu Alla is-Salvatur tiegħi. Għax Alla ħarisa mid-dnub fit-tnissil għax huwa s-Salvatur li mhux biss jeħles lilna ħelisna, imma wkoll għandu l-qawwa iħares mid-dnub. Is-salvazzjoni tiġi jew billi tħares il xi ħadd mid-dnub, jew billi teħilsu mid-dnub. Bħalma bniedem jgħidlek inti salvajtni mill-ħabs. Kif? Jew billi ħaristni u ma mortx il-ħabs, jew nkella billi kont il-ħabs u ħlistni biex nifmu. U inti tista' xorta tgħidlu inti s-Salvatur tiegħi għax ħlistni mill-ħabs. Mela fl-ewwel każ ma mortx u fit-tieni każ kont u ħriġt bil-qawwa ta' dan il-benefattur kbir li bir-raġun il-priġunier jgħidlu Salvatur. Il-Madonna meta lil-Alla tgħidlu Salvatur qed tifhem li hu ħelisa mid-dnub. Imma huwa wkoll Salvatur tagħha. Bħalma hu Salvatur għalina anke fil-mewt tagħha. U kif fit-tnissil tagħha kellha il-privileġġ li titħares mit-taħsir ta' dnub, hekk ukoll fil-mewt tagħha. Il-mulej ried li hi ma tarax it-taħsir, il-ġisem tagħha ma jarax it-taħsir. Dak li l-komunità sabet f'Ġerusalemm kienet qabar vojt. Qabar vojt mimli bil-fwieħa tal-qawmien mill-imwiet. U dan li qegħdin niċċelebraw illum. Il-fatt li il-mulej għażel li dik it-tfajla il-mara għax imbagħad kibret fl-età ma baqax tfajla li ltaqa' magħha Gabriel, li żara Gabriel, dik il-mara li kellha tara lil bina imsallab tibda tgawdih immedjatament wara l-mewt ta' din il-ħajja fil-glorja tiegħu. Tissieħeb miegħu fil-glorja tal-irxoxt tiegħu. Bir-raġun fis-Salm responsorjali kantajna dwar sultana li qiegħda fid-dawl tal-glorja, li qiegħda mlibsa bid-deb ta' Ofir. U liet is-sultan jiġu jilqgħuk. Flemintek is-sultana imżejna b'deb ta' Ofir. Mela hemm sultan, imma miegħu wkoll hemm sultana. U din is-sultana hija mżejna bit-tiżjien sabiħ li biha żejjina bina stess. Għaliex dak kollu li aħna ngħidu fuq Santa Marija huwa turija ta' mħabba ta' bina, turija tal-ħnina tal-missier u tal-qawwa tal-Ispirtu Santu. Dan huwa s-sinjal kbir li der fis-sema. Mara libsa x-xemx bil-qamar taħt riġleja u b'kuruna ta' 12 kewkba fuq rasa. Din il-mara hija lina sinjal li dak li wedna l-mulej u li fuq itkellem missierna San Pawl mhuwiex ħlieqa invenzjoni ta' min jgħix il-ħajja ta' nies għax id-destin tagħna huwa destin verament sabiħ. Id-destin tagħna huwa li aħna nkunu fil-glorja bħalma hi fil-glorja Sittna Marija, bħalma hi fil-glorja Santa Marija.
U għalhekk il-Madonna meta tħares lejn id-dinja tirringrazzja lill-Alla li fis-seta tiegħu dejjem jieħu ħsieb iċkejken. Dejjem jieħu ħsieb il-min forsi bir-regoli tad-dinja huwa mkasbar. L-innu li l-Madonna tgħid fid-dar ta' Elisabetta f'Għajn Karem huwa innu ta' profezija u innu ta' kliem qawwi ħafna. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U b'xi mod qed titfisser li hi il-qaddejja tal-mulej hija l-ewwel nett dixxiplu tal-mulej li jibża mill-mulej. Xi tfisser li inti tibża mill-mulej? Li lill-mulej ikunu xi jkunu ċ-ċirkostanzi tal-ħajja tagħtih l-ewwel post. Issa aħna meta nħarsu lejn nfusna nirrealizzaw kemm aħna dgħajfin. Kemm kultant aħna lill-Alla ma nagħtuhx l-ewwel post. Ikonna l-għażla bejn l-ubbidjenza lejh u lej it-tpaxxija ta' istint tagħna u nċedu għax ngħidu mhux dak l-aħjar. Ħaneħles u nċedi u jkun naqas fina il-biża' ta' Alla. Imma Sitna Marija li hija esperta fl-umanità għax hija wkoll esperta fl-imħabba tgħid il-ħniena tiegħu. Qaddis u l-isem tiegħu il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien. Ftakar fil-ħniena tiegħu. Ara kemm il-darba l-Madonna tinsisti fuq il-ħniena li wera Alla is-Salvatur magħha u fuq il-ħniena li Alla juri magħna. Aħna kif se ninħelsu mit-taħsir ta' dnub? Kif se nirbħu fuq it-taħsir tal-mewt li huwa regola fissa għal kull wieħed waħda minna? Billi minkejja dnubietna u bil-qawwa tal-ħnina ta' Alla induru lejh u ngħidulu Sinjur Alla, jiena veru ma żiltekx imma ħenna lija. Iġbidni lejk bil-ħniena tiegħek. Ħenn għad-djufija tiegħi. Qadirni għax nixtieq inħobbok imma kultant notor fit-triq, anzi mhux kultant, ħafna drabi ejjew nammettuha din il-ħaġa. U għalhekk għandna bżonn l-interċessjoni qawwija ta' Sitna Marija għax aħna dgħajfin. Għandna bżonn l-interċessjoni ta' Santa Marija biex tgħinna fid-deċiżjonijiet li rridu nagħmlu kuljum. Tilluminana bl-imħabba ta' biex nagħmlu għażliet tajba. Mhux din li tixtieq kull għal ulieda, kull li l-ulieda tixtieqhom b'saħħithom, kuntenti u jgħixu ħajja tajba. Għaliex? Għax tixtieqilhom l-aqwa ġid. U aħna nistgħu niddubidaw minn din ħaġa meta nħarsu lejn il-Madonna. Il-Madonna li Ġesu tajinna bħala omna imsallab fuq is-salib. Nistgħu aħna niddubitaw fuq din il-ħaġa li tixtieqna b'saħħitna fir-ruħ u fil-ġisem. Kuntenti fir-ruħ u fil-ġisem. U ngħixu ħajja tajba fir-ruħ u fil-ġisem. Wara kollox imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Irxu xtata fil-glorja
bħalma hu d-destin tagħna. Tallimna li Alla jsalva kollox minn dak li ħalaq. Meta jħares lejna u jarana fid-djufija tagħna ma jistmerx dak li jara, ma jħares lejn. Aħna veru ngħidulu la tħares lejn nubietna, imma ngħidulu wkoll ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Illum aħna nħarsu lejn il-Madonna sabiħa li bidejha u bil-ħarsa tagħha tgħidilna ħarsu il-fuq. Il-ħarsa tagħkom trid tkun lejn is-sema għaliex il-mulej qaddis u l-isem tiegħu u wara l-qawwa ta' driegħu meta lilna ħelisna minn kull awġ u niżżel is-setana ta' din id-dinja, dawk li jaħqru l-proxmu, dawk li jagħmlu l-inġustizzji, dawka niżżilhom minn fuq it-tron tagħhom. L-onja li għamlu flushom billi jaħqru l-ħaddiem, il-Madonna tgħid bagħthom il-barra b'xejn. Imma lil minu bil-ġuħ, kemm bil-ġuħ tal-istonku, kif ukoll bħalma jgħid bina bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja, il-mulej jimlihom b'kull ġid. Dan huwa l-kliem ta' Santa Marija. Huwa kliem li għalkemm iġanna nħarsu lejn is-sema, iġanna nistaqsu wkoll aħna kif qegħdin ngħixu ħajjitna. Ma li magħna qegħdin norbtu qalbna. U l-għana tagħna huwa mbierek jew misħut. Għax jekk l-għana tagħna u frott l-inġustizzja huwa għana misħut. Imma jekk l-għana tagħna u għana frott il-bżulija, frott it-tjubija, frott il-ġustizzja huwa għana imbierek. Il-mulej ikattarulna. Aħna unħarsu lej Santa Marija, nitolbuha timla l-qalb tagħna bil-ferħ u bit-tama. Meta intom b'qalb kbira, bil-qalb kbira tal-imġarrin, tajtu lajta sabiħa biex isselmu lil Marija, ifmu li qegħdin tirringrazzjaw il-Alla tad-destin li talila u li ħejja lina u għall-eżistana li telqu qabilna u fl-istess ħin qed jagħtina wkoll il-qawwa bl-interċessjoni tagħha biex din id-dinja sakemm nibqgħu ngħixu ta' nies. Ngħixu ta' nies bħal nies. Sitna Marija, int li tfaħħar il-kobor tal-mulej, li l-ispirtu tiegħek jifraħ falla is-Salvatur tiegħek. Int ukoll ixħed fuqna il-ħarsa ta' ħniena. Int li int sultana tas-sema u tal-art. Int li int il-mimmi għajnejk tal-missier. L-Aziza ta' ibnek Ġesu, arusa tal-Ispirtu Santu. Illum nifirħulek fl-irxox tiegħek, fit-tluħ is-sema tiegħek li sar bil-qawwa tal-imħabba u tal-għoża ta' ibnek. Illum flimkien ngħidulek Viva Santa Marija!